Wara ħafna pressjoni tnejn wara nofsinhar, il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija kien kostrett ilaqqa l-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Adrian Delija kellu jiffaċċja lid-deputati nazzjonalisti ġimagħtejn wara li l-Partit Nazzjonalista ġarab l-ikbar żewġ telfiet elettorali fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-elezzjonijiet lokali. Il-laqgħa bdiet fis-9:09 ta' wara nofsinhar u spiċċat fit-3:09. Bis-sorsi tagħna fil-Grupp Parlamentari qalulna li l-laqgħa kienet taħraq ħafna. Matul il-laqgħa l-fazzjoni tal-eks Kap Nazzjonalista Simon Busuttil talbet lil Adrian Delija jitlob vot ta' fiduċja fit-tmexxija tiegħu. Fil-fatt, qabel daħal għall-laqgħa tal-Grupp Parlamentari, l-Ewroparlamentari Nazzjonalista David Casa wera t-tama tiegħu li jiġi diskuss il-ġejjieni ta' Adrian Delija fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Just to ask, what's on the topic for discussion for today? I don't know, the situation of just after the election. Okay. And will the leadership also be discussed? Well, hopefully, yes. Thank you. Casa u d-deputati tal-fazzjoni tal-eks Kap Simon Busuttil kienu mħejja sabiex fil-laqgħa Adrian Delija jitlob vot ta' fiduċja fit-tmexxija tiegħu. Iżda Adrian Delija malli ħareġ mill-laqgħa tal-Grupp Parlamentari tal-impressjoni li l-laqgħa kienet waħda tranquilla u li ma ġiex diskuss il-futur tiegħu bħala Kap Nazzjonalista. Le, assolutament m'hemmx issue fuq leadership. Mhux biss id-deputati nazzjonalisti imma ħafna esponenti nazzjonalisti u ferat tal-partit jemnu li Delija għandu jitlob vot ta' fiduċja fit-tmexxija tiegħu jew jirreżenja. L-MZPN qalet li wara t-telfa kbira li ġarrab il-Partit Nazzjonalista, Adrian Delija għandu jerfa' responsabilità politika flimkien man-nies ta' madwaru. Filwaqt li esponenti nazzjonalisti bħal eks Kap Nazzjonalista u eks-Prim Ministru Lorenz Gonzi jemnu li Adrian Delija għandu jieħu tmexxija tiegħu għal test. Adrian Delija ilu minn meta laħaq kap jevita li jiffaċċja lid-deputati nazzjonalisti minħabba li m'għandux l-appoġġ tagħhom. Fil-fatt, l-aħħar laqgħa tal-Grupp Parlamentari saret f'April li għadda. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.